Bħala parti mill-attivitajiet li jsiru għal-Jum Internazzjonali tal-Anzjani, anzjani minn day centers ta' diversi lokalitajiet kellhom ħarġa fl-Esplora fejn kellhom l-opportunità jitalmu iktar dwar is-suġġetti STEAM f'ambjent ta' komunità. Ma' TVM News, Alison Kassar li tieħu ħsieb id-day centers stqarret li ma ssejħilhomx anzjani u li għalija qishom in-nanniet tagħha. Ngħid għalija jiena li qatt ma stennejta f'ħajti li nasal f'dal proċess. M'għandix show levels u ħafna warajja affarijiet, imma esperjenza ta' ma daw l-anzjani l-għanna, ġifiri anka n-emozjona ruħi kif nejda, għax vera namel xol minn qalbi namlu. Georgina Falzon u kol tieħu ħsieb l-anzjani u għaltinna li ilha f'da xogħol 4 snin. U għedha l-qalbi ħafna, inkoraġġitni l-iktar li naħdem magħhom għax kont nieħu ħsieb missieri, kienet tagħtu stroke u trid ħafna għajnuna, u mbagħad meta miet iddeċidejt li nkompli ngħin l-anzjani. U l-iktar sodisfazzjon tiegħi huwa li jidħlu forsi xi naqra mdejqin u joħorġu bid-daħqa fuq fomhom. Iżda xi ħajjarhom imorru d-day centers. Jien fil-bidu xi sentej ilu qabel daw is-sentej kont helper ukoll dawn id-day center ta' Dingli, immur ħabba l-crafts biex ninterdigaw man-nies u ngħinu fejn nistgħu. Le, jiena m'għandix affarijiet li nagħmel bidejja, jiena mmur hemm biex nissuġġerita ruħi. Jien nex waħdi, għara mmurem bħala kompanija. Jien nissuġġerixxi minnu bħali, jagħmel il-pass u jagħmel bħali. Il-Malti jgħid kliem ix-xieħ żomm fih, bekk ma naqax li nsaqsuhom ukoll għall-parir. Jieħdu ġurnata b'ġurnata, meta filgħodu jaraw id-dawl tax-xemx, diħla mit-tieqa jingrazzjaw l-għal ġurnata u jgħixu kemm jista' jkun mill-aħjar, għalkemm it-tentazzjoni li kultant issib xi ħadd jitellaħħomlok, imma tżomm kalm biex il-ġurnata tispiċċa tajba. Id-direttur anzjan tal-Esplora, Marian Kawki, spjegat li l-programm ta' attivitajiet għall-anzjani kien jinkludi taħdita dwar in-naħal Malti, esperimenti bil-qwiel u l-idjomi Maltin u żjara fil-Kotliv, fejn kienu jitilgħu is-soldati midruba meta Villa Bigi kienet sptar navali. Hija qalet li din hija evidenza ċara li x-xjenza tista' tispira persuni ta' kull età.